Meta jkun irrid hu u mhux meta nkun irrid jien, Alla ikun lest li jieħu l-pussess ta' dari, ta' ħajti, b'mod speċjali. Ta' min jispera li dan jiġri ħafna qabel ma mmut. Iżda x'jiġri jekk jien ma nkunx lest meta jkun lest hu? Kif nipprepara sabiex inkun lest? Għal dawn id-domandi Ġesu jgħid isar, għax ma tafux meta jiġi sit id-dar. Tisar jiġifieri tibqa' attent, bl-Ingliż keep watch. Jekk ngħix attent u mqajjem, nibda ninduna b'kull ħaġa f'ħajti illi mhijiex ta' merħba lil mulej. U għalhekk inkun aktar lest għal dik il-parti ta' ħajti meta jiġi jieħu l-possess. Huwa importanti illi ngħixu attenti kif jgħid Ġesu għax jekk le id-dar ġewwenija tiegħi forsi ma tkunx post ta' merħba. U ngħix attent ukoll għax jekk le forsi ma nindunax bis-sinjali ta' meta jkun ġej f'ħajti Alla b'mod speċjali. Jekk nisar jew ngħix attent dan jiċċara fejn ikunu l-ostakli meta jkun hemm. Iżda barra minn hekk li nisar jew ngħix attent dan huwa speċi ta' talba kontinwa mingħajr kliem. Talba illi tħaffef il-miġja u tkabbar il-merħba.